L-espert kostituzzjonali u dekan tal-Fakultà tal-Liġi il-Professur Kevin Aquilina iddeskriva bħala waħda li tmur kontra l-Kostituzzjoni id-deċiżjoni tal-qorti li żżid żewġ siġġijiet fil-Parlament lil Partit Nazzjonalista. F'artiklu dettaljat fit-Times of Malta, il-Professur Aquilina għamilha ċara li deċiżjoni dwar kif tkun magħmula l-Kamra tar-Rappreżentanti tista' tieħodha biss il-Qorti Kostituzzjonali. Tenna li din il-qorti kienet diġà ddeċidiet fit-13 ta' Marzu 2013 meta ftit wara l-elezzjoni kienet irrifjutat it-talba tal-Partit Nazzjonalista. Il-professur tal-liġi jagħmel argumenti tekniċi bbażati fuq artikli diversi li wieħed isib fil-liġijiet Maltin, però fi ftit kliem jgħid li d-deċiżjoni kostituzzjonali bħal dik ta' 13 ta' Marzu 2013 ma tistax tkun riveduta minn qorti oħra. Il-qorti ċivili li tagħtu żewġ siġġijiet oħra lil Partit Nazzjonalista bħala rimedju taħt l-att tal-Konvenzjoni Ewropea qed tmur kontra l-Kostituzzjoni li tgħid li hija biss il-Qorti Kostituzzjonali li tista' tiddeċiedi dwar temi bħal dawn. Kiteb il-professur li propona emendi fil-liġi biex kollox ikun iktar ċar. Il-Gvern u l-Partit Laburista qed jappellaw minn din is-sentenza li żiedet is-siġġijiet fil-Parlament lill-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Laburista kien diġà rebaħ appell għaliex tħalla barra mill-ewwel kawża u fiż-żewġ każi sapruħu taħt attakk mill-kap tal-Oppożizzjoni li jrid iċaħħad id-dritt fundamentali ta' appell li jinsab fil-liġi.